Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Alla tagħna sinjal qawwi ta' mħabbtu. Ġesu Kristu rebbieħ fuq il-mewt. Anke jekk aħna nixtiequ naraw xi sinjal, però Ġesu fil-Vanġeli jgħidilna m'hemmx sinjal aħjar jew ieħor jekk mhux dak ta' Kristu rebbieħ. U dan aħna ngħixuh kull darba niċċelebraw l-Ewkaristija għax dan huwa il-misteru tal-fidi tagħna. U biex tiċċelebraw din il-laqgħa mal-mulej kif jixraq narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Mulej, int il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int il-ħobs tal-ħajja, Kristu ħnina. Mulej, int l-imħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofruha għal Kelinu u Ġorġa Zammit. Nitolbu. Ħen għalina mulej għaddejja tiegħek u kollok tiba kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex titħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nsiru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek u miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, meta l-sultan tal-Eġittu għalulu li l-poplu kien ħarab, il-faraon u l-qaddejja tiegħu bidlu fehmthom dwarhom u qalu: x'morna minna u bagħatna lill-Iżrael biex issa ma jaħdmilniex iżjed. U ħejja l-karru tiegħu u ħal poplu tiegħu miegħu. U ħasset mitkarru mażula u l-karrijiet kollha tal-Eġizzjani fizzjali fuqhom il-koll. U l-mulej webbes qalb il-Farawn, sultan tal-Eġittu, u dan għamel għal wara uliet Iżrael, huma sejrin brashom merfuqa. U ħarġu għalihom l-Eġizzjani bil-kavallerija tal-Farawn, żwiemel, karrijiet u rikkieba bl-eżerċitu kollu. U laħquhom ħdejn il-baħar fejn kienu waqfu l-kamp ħdejn Piħahirot biswiet Baal Sefon. Meta l-Farawn kien qorob lejhom u li Iżrael refgħu għajnejhom u raw l-Eġizzjani resqin lejhom. U li Iżrael qabadhom biżgħar kbir u sejħu lill-mulej. U mbagħad qalu lil Mosè: jaqgħu ma kienx hemm moqbra fl-Eġittu biex rixna mmutu fid-deżert. X'għamiltilna biex rixna mill-Eġittu? Ma jednilek x'aħna fl-Eġittu, ħallik minna, ħallina naħdmu għall-Eġizzjani. Aħjar naħdmu fl-Eġittu milli mmutu fid-deżert. Mosè wieġeb lill-poplu: la tibżgħux, żommu sħiħ u taraw is-salvazzjoni li se ġġibilkom illum il-mulej. L-Eġizzjani li qegħdin taraw illum ma tarawhom qatt aktar. Il-mulej jitqabad għalikom mingħajr xejn ma tagħmlu intom. Il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili. Għid l-uliet Iżrael jerfgħu it-tienet tagħhom u jitilqu. U int qolli l-ħatar tiegħek u mittidek fuq il-baħar huwa forqu. U li Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U wara
jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom. U nur il-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena l-mulej meta nur il-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Żwiemel u rikkieba waddabhom fil-baħar. Nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Qawwieti u għanijiet il-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Dan u Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Il-mulej gwerrier Jahweh ismu. L-imriekeb tal-Farawn u qawwietu tefaħħom fil-baħar. L-aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasam għarraqhom. Nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżlu fil-qiegħ. Lemintek, mulej, issebħet fil-qawwa. Lemintek, mulej, farrak il-għadu. Nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Inqumu għall-Evanġelju. Illum la twebsux qalbkom iżda simgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien xi ħud mill-kittiba u l-Fariżej qabdu u qalu lil Ġesu: Ma'allem, xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Iżda huwa ġibhom: Sinjal irridu nisel ħażin u infidil, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlef dak tal-profeta Ġona. Għax kif Ġona għamel 3 ijiem u 3 lieli f'daqq il-ħuta, hekk ukoll bin il-bniedem qatt jagħmel 3 ijiem u 3 lieli fil-qalb tal-art. F'jum il-ħaq in-nefs ta' Niniwe qatt iqum kontra dan in-nisel u jikkondannah għax huma nidmu wara il-predikazzjoni ta' Ġona. Waraw hawnhekk min huwa aqwa minn Ġona hawn qudiemkom. F'jum il-ħaq is-saldna ta' nofsinhar qatt tqum u toħodha kontra dan in-nisel u tikkondannah għax ġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. Waraw hawnhekk min huwa aqwa minn Salamun hawnhekk. Il-kelma tal-mulej. Għaliex fid-dinja hawn ħafna nkwiet. Gwerer, ġlied bejn l-aħwa fuq wirt mod partikolari, ejra, reba kbira, nuqqas ta' responsabilità u l-bqija. Nistgħu nsemmu il-ħażen kollu. Qasajtu għaliex? Il-qari tal-lum jurina biċ-ċar illi il-poplu tal-Alla li kien imsejjaħ maħbub minn Alla sikwit kien jirribella kontra Alla. Kif smajna llum, x'ħin Alla ħeles mill-jasal dan il-poplu tiegħu, x'inkien rid id-deżert beda jgerger
għax qalu sammutu u aħjar konna naħdmu għal Faraon milli mutu fid-deżert. L-istess dawk il-Farizej u l-Iskribi li huma il-kapijiet tal-poplu talla jittentaw il-mulej. Irridu naraw sinjal minn għandek. ħafna drabi anki aħna naħseb għax anke jien nixtieq nara sinjal tal-imħabba tal-maħfra ta' Alla u spiss nistgħu inwarbu lil Alla u għalhekk li m'hawnx paċi, li m'hawnx ferħ fil-ħajja u għaliex il-bniedem, is-soċjetà, il-bniedem d-dinja kollha warbet il-valur tar-reliġjożità, warbet il-Alla, speċjalment dak Alla li tant ħab lid-dinja li bat l-ibnu Ġesu. Għax Alla la ħalaqna għax iħobbna jagħtina kull mezz biex ngħixu fl-imħabba tiegħu, imma jekk irrebsu rasna u qalbna quddiem l-istedina li għamilna Alla biex nilqgħu nibqgħu waħedna u noħolqu ħafna nkwiet u ħafna dbatijiet fil-qalb. In-nies ta' Ninive kif smajna għal predikazzjoni ta' Ġona ikkonversew. Anke jekk l-istess profeta Ġona kien irribella x'mereċ imur iħabbar il-konverżjoni, imma Alla b'mod tal-aġeb u reħ illi dik hija l-missjoni tiegħu. Għax anke jekk tefgħu il-baħar sapruhu bħal il-ħuta kif tirrakkontalna l-istorja u mbagħad mar ikompli l-missjoni tiegħu u dan il-poplu ikkonverta. U fil-Vanġelu qal ukoll illi għatumu dawk il-popli li ma semgħux minn Alla. U kien hemm dik il-reġina ta' nofsinhar marret biex tisma' lil Salamun. U Ġesu qal hawnhekk hawn minnu aqwa minn Salamun. X'sinjal nixtiequ u x'sinjal jagħtina Alla? Alla jagħtina l-uniku sinjal ta' mħabbtu, Ibnu Ġesu. U dan maqtul għalina biex iħobbna. U dan Kristu rebbieħ fuq il-mewt fuq id-dnub huwa l-uniku sinjal li nistgħu napprezzaw imħabba u narfu il-ħnina kbira ta' Alla. Għalhekk l-Ewkaristija, għalhekk il-Quddisa issir iċ-ċentru tal-ħajja nisranija għax dan hu s-sinjal li Kristu huwa rebbieħ. U kull darba nies bħalna niltgħu biex niċċelebraw il-Quddisa aħna bil-preżenza tagħna u nispera bil-qalb u bil-moħħ nisqarru il-fidi fi Kristu xost. Imma mhux biżżejjed niġu l-Quddisa, irridu ngħixu il-qawwa tal-qawmien, il-ħajja ġdida, il-ħajja fil-preżenza ta' Alla, għax min għandu il-xorti li jgħix fil-preżenza ta' Alla jagħmel dak li jixtieq Alla, għax aħna mhux dejjem huwa tajjeb dak li nixtiequ u rridu, imma hu tajjeb biss dak li jrid Alla. Allura eżesbieb, ejjew ma nkunux bħal dawn il-popli li warbu li mħabba ta' Alla, imma nies li nfittxu l-Ġesu, nfittxu li nisimgħu l-kelma tiegħu, nitolbuh iqawwi fina li mħabba biex ngħixu bħal olidu. U din hija s-saltna ta' Alla, din hija l-farħ, dan hu s-sens tal-ħajja tagħna. Jien nemmen li aħna li niġu hawnhekk għall-Quddisa għandna rida tajba anke forsi żgħira ma biżżejjed biex nippruvaw ngħixu dan is-sinjal tal-imħabba li Alla l-Mister tagħna. Għaliex tant ħabbna li tagħna l-ibnu. U ma ġiex biex jikkondannana imma biex aħna d-dinja issalva permezz tiegħu.
Allura ejjew nitolbu l-Ispirtu Santu jgħawwi fina din il-fidi biex ngħixu l-imħabba tiegħu. Fil-ħajja ta' kuljum eżess ħuti niltaqgħu ma' diffikultajiet u biżgħat. Nitolbu l-Mulej idawwarna u jmexxina bl-Ispirtu Qaddis tiegħu. Ġeddet Mulej il-Knisja bil-qawwa tal-Ispirtu Santu biex tkun strument ta' ġustizzja u salvazzjoni għal bnedmin kollha nitolbu. Ħares Mulej lejn il-popli kollha tad-dinja u mexxi lil kulħadd lejn liber Ġesu il-maħbub tiegħek nitolbu. Għenna Mulej nibnu soċjetà aktar ġusta fejn ebda persuna ma tiġi użata imma ssib rispett u solidarjetà nitolbu. Naħħi Mulej minn ġewwa fina kull rimors għal passat, il-biża għal futur u għatina li ngħixu l-preżent b'sens ta' fiduċja fik nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo il Signore perché possa conservare in noi la fede nel segno magnifico che Dio Padre ci ha dato nel suo Figlio risorto. Fa, o Signore, che la nostra vita sia illuminata dal tuo amore, perché possiamo vivere da fratelli tra di noi. Preghiamo, nitolbu. Ir-resqu wkoll it-tal personali tagħna. Ilqa' Mulej dawn it-talbiet tagħna flimkien mas-sakrifiċċju ta' ibnek Ġesu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-jubita jtajtna dan il-ħof ta' qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minn isir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-jubita jtajtna dan l-inbit li qegħdin nofrulek, frott ta' din jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb ta' ruħ. Naddaf li Mulej itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, inġbart u temmejt is-sakrifiċċji kollha tal-patt il-qadim, f'sakrifiċċju wieħed u perfett tal-patt ġdid. Ilqa' dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek aħna l-qaddejja tiegħek u għazzu kif qaddis dak ta' qabel biex l-offerta li fġeħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minnha tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfu qlubna l-fuq. Niżukħaj lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dalgħodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-qawmen tiegħu. Fidja ħajja nistqarru il-qawmen tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jerġa' jiġi bil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha
infaru u intennu lej bl-għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-isfel. Smawetu l-art u mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għol ta' Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kordusija. Qaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li xċerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-met tiegħek mulej. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħaj, għax oġbok tilana hawn quddiemek biex taħduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jina nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf li mħabba flimkien mal-Papa Lejun, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint ksibt għalik. Ftakar f'ħutna Kelilu u Ġorġa Zammit li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsabħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi u b'tama inkomplu nitolbu flimkien kif jallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-min u għati għalina, la ddaħħalnex fil-li ġrib iżda rizna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tieba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem, natikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jintrit fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lix-xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser li tqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla mulej Ġesu Kristu.
li tqarbina ma tkunx ta' kondanna lija. Iżda, fit-tiba tiegħek tkun għalija ħarsena fejqan tar-ruħ tal-ġisem. Danu Ġesu ir-rebbieħ fuq il-mewt. Danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna l-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu, ija bitjiba mal-poplu tijek mulej,
biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbejdu milli moddi ħażin tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, nagħmlu talba lil Madonna ta' Pinu flimkien. Mod partikolari għal dawk il-pellegrini li jiġu hawnhekk bħal xi ħud minnkom jekk mhux il-koll biex titolbu l-grazzja. U l-grazzja hija għal xi ħud kollha li jitolbu irresqu din it-talba tagħna lill-Omna Marija bit-tama li tismana u tenna għax jomna. Għalhekk nitolbu bil-qalb flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirke inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tobalina metin bi, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.